Fix-xahar iddedikat lill-awtiżmu tnieda l-proġett Activate, kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea bilan li saħaħ ir-rappreżentanza taż-żgħażagħ bl-awtiżmu u jinħoloq netwerk biex ikollhom il-ħiliet neċessarji u l-għarfien biex jippromovu d-drittijiet u l-bżonnijiet tagħhom. It-tnedija ta' dan il-proġett saret waqt konferenza indirizzata fost l-oħrajn mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia, fejn ġie spjegat li l-proġett u frott ta' sħubija bejn 6 organizzazzjonijiet ewlenin minn madwar l-Ewropa. L-iskejjel taħt il-proġett Activate se joffru kurikulu speċjalizzat li jinkludi spjegazzjoni ta' x'inhu l-awtiżmu u l-impatt tiegħu, żvilupp tal-ħiliet ta' komunikazzjoni u soċjali, tarif dwar kif individwu jista' jiġġieled ta' drittijiet tiegħu f'diversi oqsma u sitwazzjonijiet differenti. One News tkellem ma' Tokyo Attart li organizzat din il-konferenza u bħala persuna fuq l-ispettru tal-awtiżmu spjegat li l-ambjent li għażlet għal din l-attività kien ukoll adattat għal persuni bl-awtiżmu. We chose this venue because the lighting is not like super harsh or white. We've got multiple small light sources instead of one big one. It's soft, it's yellow. I like the carpeted floors, and I did end up using the British SWIP guidelines for accessibility as well. Sa dan it-tant Alistair De Gaetano, chairperson tal-Kunsill Konsultattiv tal-Awtiżmu, tenna li bis-saħħa ta' dan il-proġett qed iwasslu l-messaġġ lil persuni fuq l-ispettru tal-awtiżmu jistgħu wkoll ikunu attivisti. Aħna ridna naraw illi ikonna l-opportunità fil-proġett Ewropew illi nuru illi persuni fil-firxa wisa ta' awtiżmu jistgħu wkoll jaħdmu persuni oħra kemm f'Malta kif ukoll barra minn Malta sabiex huma iħeġġu lil persuni oħra fil-firxa tal-awtiżmu biex huma stess ikunu attivisti drittijiet tagħhom. Il-Ministru Farrugia fissret kif proġetti bħal dawn joffru opportunitajiet għal komunitajiet differenti biex jikbru flimkien u joħorġu bl-aħjar prattiċi. Proġett ta' €250,000 li Malta hija il-lead ma' numru ta' pajjiżi oħra Ewropej. L-għan tiegħu li konna żgħażagħ li jkunu ta' advocacy fuq dan is-settur u nemmnu li dan mhux proġett konferenza ta' darba imma legat li se jħalli impatt fuq kif inklużjoni tista' tkun prattikata b'mod tanġibli maż-żgħażagħ Ewropej ukoll.